F'diskussjoni organizzata minn żgħażagħ laburisti bl-isem ta' soċjaliżmu llum, ġiet diskussa l-ideoloġija soċjalista f'pajjiżna u fuq l-effett li din kellha u għad għandha f'kull faxxa tas-soċjetà Maltija. Fost il-kelliema kien hemm il-President taż-żgħażagħ laburisti Jorvin Buġejja li spjega kif din id-diskussjoni kienet fost l-oħrajn immirata sabiex tħeġġeġ il-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ fil-ħajja politika. Tajna ħarsa lejn il-prinċipi li jsawru lill-Partit Laburista u għaliex aħna relevanti għallum il-ġurnata għaliex il-Partit Laburista u żgħażagħ partikolarment iridu jkunu aktar attivi fil-ħajja politika, fix-xena pubblika u anke f'partiti politiċi bħalma hu il-Partit Laburista. One News kellem ukoll ma' Dr. Alex Ċiberra Strigona li ra l-ideoloġija soċjalista tissawwar f'pajjiżna u fakkar kif tul l-istorja tal-Partit Laburista li dejjem ħaddan is-soċjaliżmu demokratiku lan dejjem kien li l-livell tal-għajxin tal-Maltin u l-Awċin jibqa' dejjem jola. Sqar kif l-aħħar xhieda ta' dan hija lajta tal-Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni ġenerali li l-manifest elettorali tiegħu kien moni b'idejat soċjalisti li se jtejbu l-ħajja ta' eluf ta' Maltin u Awċin. Dak huwa s-soċjaliżmu illum li qegħdin naraw in the making. Qed naraw qed isir, jiġifieri, għandna t-tifsira mill-mitt idea għall-elf proposta ta' policy, maqsumin ministeru, parliamentary secretary, kollha jafu x'għandhom x'jagħmlu, issa mhux kemm imma x'sa nagħmlu issa tlajna fil-gvern. Le, hemm programm.